Sewwieq ta' mutur li kien involut f'inċident ta' traffiku serju kellu bżonn xejn inqas minn 120 borża ta' demm biex jisalva u jgħix. Dan f'inċident wieħed biss minn sensiela li ta' kuljum jirfsu l-adba tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Fil-kamra li fiha jidħlu każijiet ta' ħajja jew mewt, il-kap ta' Dipartiment Dr. Michael Spiteri spjega ma' News li l-iżjed pazjenti li jkollhom bżonn demm huma nies li jkunu involuti f'inċidenti serji. L-iżlet li jkollna statistikament huma inċidenti tal-vetturi, tal-karozzi, muturi, u anke pedestrians li jistgħu jkunu sfortunatament involuti f'dar inċidenti. Għandek il-construction industry wkoll u occupational hazards illi jkollok ċertu ammont ta' injuries minnhom, kif ukoll fix-xhur tas-sajf ukoll jippikjaw inċidenti li huma relatati anke mal-baħar, maħruġ fit-tart, u anke ma' inċidenti fil-postijiet diversi ta' divertiment li għandna madwar il-gżira. Huwa għalhekk li l-appelli tal-Bank tad-Demm matul ix-xhur tas-sajf jiżdiedu. Dan kif minn barra pazjenti b'mart bħal-kanċer li rikjedu d-demm sajf u xitwa, ikun hemm ħafna inċidenti oħra li jiġu bżonn id-demm. Id-direttur tal-Bank tad-Demm, Dr. Alex Aquilina, semma li fost l-isfidi li b'mod speċjali fis-sajf jaffettwaw li donaturi tad-demm huma t-temperaturi sħan u l-btajjel barra l-pajjiż. Ikun hemm ċertu btali f'ċertu pajjiżi u pajjiżi qrib tagħna bħal huma l-Italja, bħal min jal-sanka partijiet minn Franza, l-Ungerija, Rumanija, etc. fejn imħabba ċertu viruses bħal istem dak jiduru l-West Nile virus li jista' jiġi trasmess mid-demm min imur f'dawn il-pajjiżi jekk ma jkunx jista' jagħti demm għal perjodu ta' żmien, normalment tkun 28 ġurnata. Kuljum fl-emerġenza imorru medja ta' 400 pazjent li jingħataw l-attenzjoni skont l-urġenza. Każijiet f'livelli bejn wieħed sa 3 jitqisu bħala serji, filwaqt li oħrajn fil-livelli 4 u 5 ikunu minuri. L-ħafna drabi għalihom il-pazjenti setgħu irrikorrew għand tabib jew ċentru tas-saħħa. Bi 319 pazjent f'24 siegħa f'każijiet b'livelli meqjusa serji, 3 ġimgħat ilu inkiser ir-rekord ta' kemm id-Dipartiment tal-Emerġenza tratta pazjenti f'ġurnata waħda. Ma jfissirx li l-każijiet kollha li jitratta d-Dipartiment tal-Emerġenza jirrikjedu l-boros tad-demm. Iżda biex bħalma jgħid il-Malti erfgħu sor għal meta tiġi bżonn, fid-Dipartiment tal-Emerġenza dejjem jinżammu żewġ boros tad-demm tat-tip O negative li jaqbel ma' kull pazjent u li iżda huwa l-iżjed rari f'pajjiżna, bi 8% biss tal-popolazzjoni għandha dan it-tip ta' demm. Dawn jintużaw f'inċidenti serji fejn ma jkunx hemm ċans isir magħruf fil-grupp tad-demm tal-pazjent. F'dak il-każ tista' tuża l-O negative. Sakemm isir ftit minuti, hemm kif ftit minuti jistgħu jkunu kruċjali għal bejn ħajja u mewt, ikun jista' jsir il-blood group tal-pazjent u mbagħad jingħata skont il-blood group tiegħu. Malli jintużaw dawn iż-żewġ boros isir kuntatt immedjat mal-Bank tad-Demm. Jekk il-sitwazzjoni tant kritika li anke dawk iż-żewġ units li għandna aħna ma kinux biżżejjed, jintalab dak li huwa code red pack illi il-blood bank jiġi immedjatament alertati li dal-pazjent ħajkun very heavy user, jibatilna pack li jkun lest biktar prodotti tad-demm, mhux ġast iċ-ċelluli l-ħomor, għax inti once tibda tagħti ċertu ammonti ta' ċelluli ħomor ikollok bżonn tagħti anke components oħra ta' demm, u minn hemmhekk anke mill-ewwel jibda l-proċess biex il-grupp tad-demm tal-pazjent isir magħruf ħalli wara li jingħataw l-ewwel rescue packs u mbagħad jibdew jingħataw il-prodotti tad-demm li għandu bżonn il-pazjent skont il-grupp tiegħu. Għaldaqstant l-appell dejjem jibqa' biex min jista' jagħti d-demm ħalli jagħti it-tama.